din iċċartira diretta tal-aħħar partita tal-kampjonat min jaqa ma jqumx jew Valletta l-25 darba jew Highbury nisqa 13 darba fl-istorja. Iż-żewġ timijiet qed naraw it-tħul tagħhom fl-stadium, fil-pitch mhux fl-stadium Melkin Spiteri jaqbad il-ballun deh, hemmhekk qed naraw ukoll it-trofew tar-rebħ tal-kampjonat xi ħadd minnhom se jieħdu miegħu lura d-dar fejn se ssir il-festa jekk mhux fit-toroq tal-Belt Valletta jew inkella fit-toroq tal-ħarġin. Dwell ukoll interessanti bejn it-top scorers tal-kampjonat għaliex fuq naħa Fontanella, fuq naħa oħra, hemm Marcolino li tnejli huma skur jawru x'mata gowls għas-sin ħaddin tagħhom li waslulhom biex f'dan il-kampjonat jagħmlu 58 punt kull wieħed 58 punt li ma kienx bissejjed. Jikrossja, gol! Il-player Marcolino! Marcolino jidħol il-Highbernies fil-vantaġġ! 12 minuta l-om! Highbernies fil-vantaġġ! Weħedġej! Qasm, qasbir hemmhekk fid-difiża fejn il-ħibs verament qed joperaw tajjeb kif qed naf ikunu verament kawti hemm. Miguel Alba. Marru fil-kaxxa, tabla ta' rasa, bekkina Jovicic, jibbal ballu rebu, għandek bħal Jovicic, u Valletta ġibudro! Uġoni ta' Caruana, li ġibudro Valletta, 59 minuta! Taru jifu kollox il-belti, il-wopo, jilab ma' Fontanella. Sa' kaxxa Fontanella! Fontanella il-belti! Dan il-moment hemmhekk Fontanella li kienet jinsel ħafna fil-fond, però bil-ġirieb tiegħu kienet ikun ħafna tiegħu kemm hux plejer ta' ċertu statura. Hemmhekk xi Luis Miganza li l-istess Barbosa hemmhekk biex imbagħad baqa' jsegwi l-ballun. Saħanek fil-kaxxa! Saħanek! Miġifitru l-ħajbjanis! Saħanek 118 minuta l-ok! Xaħat bħal din qatt minn tomsa taraw! Tnejn bi tnejn ir-riżultat! Tajjeb minna ħa talba b'saħħtu għalkemm il-goalkeeper hemmhekk tar minn tulu. Malano kontra Jovicic. Gol! Perfett mod dan il-penalti, Jovicic kien hemm. Gol! Gol, din id-darba l-plejer Gavrilla rnexxielu wkoll jitfa' il-gowl hemm naħa l-ballunna oħra, xi ħaġa li s'issa konna għadna ma rajnix. Marcolino. U jillaw Bonello! Jillaw Bonello! Eżattament, Henry Bonello, issa din id-darba kien l-unika darba li marka l-ballun, però kien bissejjed u kolli jilqa' dan il-ballun biex bekk issa tefa' il-tim Belti fiktar vantaġġ. Fontanella kontra Jovicic, iskorja! Fallettu ma' Champions ta' Malta! 2018-2019! Il-25 kampjonat fl-istorja tagħhom! Valletta jimpunta l-kampjonat! Gloti tal-penaltis! Ferħ kbir, ferħ ġustifikata għat-tim Belti hawnhekk fejn kienet logħba verament eċitanti u naħseb issa wkoll qed naraw il kulħadd f'dillirju ta' ferħ anke sa ħansitra l-coach Gilbert Tagus li kellu sem li kbir wkoll f'dan il-kampjonat għalkemm forsi lejn l-aħħar żmien ha wkoll it-tim fideh però ilu jaħdem tant ħafna ma' dan il-klabb Belti u naħseb anke li kien jistħoqlu wkoll issa li hu trebaħ dan il-kampjonat taħt it-tmexxija tiegħu. Kampjonat fl-istorja, Valletta jirbuħ f'Decider, jirbuħ mhux wara 9 minuta, mhux wara wieħed 120 minuta, jirbuħ bloti tal-penalties.